37 persuna oħra fiequ mill-coronavirus u feġġew 17 każ ġdid minn fost 1869 swab test biex bekk it-total ta' każijiet attivi issa niżel għal 406. Dan ifisser li mit-testijiet li saru tul dawn l-aħħar 24 siegħa 1850 irriżultaw fin-negattiv, jiġifieri kważi 99% tat-testijiet, filwaqt li ftit aktar minn 1% tat-testijiet irriżultaw fil-pożittiv. Dan ħareġ fl-aġġornament mediku ta' kull ġimgħa fejn is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li l-maġġor parti tal-każijiet huma relatati ma' familji jew fil-postijiet tax-xogħol, filwaqt li huma ftit il-każijiet li jinsabu jieħdu l-kura fl-isptarijiet. Fost dawn hemm anzjan li jinsab f'qagħda mhux stabbli u qed jinsab fit-Taqsima tal-Infezzjonijiet fl-Isptar Mater Dei. Fl-Isptar Boffa bħalissa hemm 6 pazjenti pożittivi għal Covid, f'St. Thomas hemm 14 każ, fit-Taqsima tal-kura intensiva hemm każ wieħed, fis-Swali oħra f'Mater Dei hemm 2 każijiet u 8 każijiet pożittivi f'Monte Carmeli. Fil-konferenza ħareġ li l-maġġoranza tal-etajiet tal-każijiet pożittivi huma bejn il-15 sena u l-54 sena, fejn rajna nuqqas ta' każijiet pożittivi li jinfolfu lill-anzjani. Każijiet li kellna fil-ġimgħa l-aħħar qegħdin naraw issa li qed ikollna wkoll dawn il-każijiet li mhuwiex daqshekk predominanti n-numru ta' każijiet li qed ikollna iktar fl-anzjani, però dejjem importanti li dejjem nibqgħu nsegwu das-sitwazzjoni u nibqgħu wkoll nipproteġu lil-nies li huma vulnerabbli speċjalment l-anzjani. Il-Professur Gauci qalet li f'għawdex bħalissa hemm 11 każ biss ta' persuni infettati u li ta' kuljum qed isiru madwar 150 test fiċ-ċentru tat-testjar li hemm fix-Xewkija. Il-Professur Gauci fakret ukoll li minn nofsi lejl tal-lejla il-Bulgarija ser tkun qed titneħħa minn fuq il-lista oranġo ta' pajjiżi. S'issa f'din il-lista baqa' biss ir-Rumanija, Spanja, ir-Repubblika Ċeka u t-Tunezija. Finalment il-Professur Gauci għal darb'oħra appellat lill-pubbliku fuq id-distanza soċjali, l-użu tal-maskri kif ukoll iż-żamma tal-iġiene.